Il-patrimonju ma jinstabx biss fil-mużewijiet imma anke f'ħafna djar. Artefatti mis-seklu 16 sa seklu 18 li jvarjaw minn amara, pitturi, linef, arazzi u damask żdiedu mal-esebiti fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt wara li l-kollezzjonist Paul Zammit tom lil Heritage Malta biex jingħaqdu mal-kollezzjoni nazzjonali. Is-Sur Zammit qal li għalih din kienet għażla naturali biex wara li gawdihom f'daru jitgawdew mill-Maltin u t-turisti li jżuru din il-binja storika. Kollox kien għal-qalbi, għax dejjem oġġett hekk jogħġobni kont nixtrih. U dejjem sibtlu post. U anke ħbibi għajdu, kif għattu għamiltu da? Tiġi l-okkażjoni u dajt musal naradi. Jispikkaw f'din id-donazzjoni armarju minn żmien l-assedju l-kbir, żewġ arazzi tas-seklu 17 li juru xeni bibliċi u set rari ħafna ta' żewġ gradenzi u buro kif spjega Emanuel Magrokonti, kuratur anzjan ta' Heritage Malta. Huma set rari ssibhom settijiet li jkunu għadhom għax dawna bil-familji jitfardu, dan żewġ gradenzi u buro huma set, żewġ stofanijiet ngħidulhom tal-bebbuxu. Dawn affarijiet jiġifieri kollha tal-1700s, tas-700. Kif ukoll tagħna tas-600, 1600 setta pultruni sitta ukoll. Il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit qal li l-kollezzjoni mogħtija minn Paul Zammit se tintwera f'7 spazji differenti fil-Palazz tal-Gran Mastru. Qed naraw fiduċja assoluta f'Heritage Malta, fiduċja li daw il-kollezzjonijiet li jiġu mogħtija l-Aġenzija mela l-Aġenzija tindukrom, tikkonservhom, tippreservhom u tagħmilhom aċċessibbli għal kulħadd. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Owen Bonici qal li s-sena li għaddiet ġew irreġistrati 132 donazzjoni lil Heritage Malta li jkomplu jarrikkixxu l-patrimonju kulturali. Assigura li qotjiet ta' oġġetti ta' valur storiku, kulturali, arkeoloġiku u naturali jiġu konservati fl-ola standards.